L-Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola ma eskludiex li Adrian Deli għandu jirreżenja mit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista wara li fl-ewwel test elettorali tiegħu il-Partit Nazzjonalista ġarrab waħda mill-akbar telf elettorali fl-istorja tiegħu. Ftit sigħat wara li kien hemm indikazzjoni ċari li l-Partit Nazzjonalista tilef b'aktar minn 40,000 vot l-elezzjoni tas-Sibt, Roberta Metsola qalet li minn din l-elezzjoni ntbagħtu bosta messaġġi. Metsola li fl-aħħar snin kienet ħobża u sikkina mal-eks kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil qalet li l-Partit Nazzjonalista se jkompli jirċievi dawn il-messaġġi la darba joħorġu r-riżultati tal-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li din is-sena saru ma' Malta u Għawdex kollu. Metsola li ftit li xejn tara għajn ma' Delija qalet li l-Partit Nazzjonalista se jkollu jirreaġixxi dak il-ħin ukoll. Kienet hawnhekk li meta mistoqsija mill-ġurnalisti tat-Times of Malta jekk taħsibx li Deli għandu jirreżenja minn kap tal-Partit Nazzjonalista dawret wiċċa u baqgħet sejra. Do you think Adrian Deli should resign? Messaġġ tiegħi huwa wieħed, il-Partit Nazzjonalista kien għadu se jibqa' hawnhekk. So is that a yes or a no? Dan flok ma wrid il-fiduċja tagħha fil-kap Nazzjonalista u wieġbet fin-negattiv għal mistoqsija li sarit ilha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.